It-tlieta filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat għamel żjara fl-Università ta' Malta fejn iltaqa' ma' diversi studenti fil-Freshers Week. Huwa kellu l-opportunità li jiltaqa' u jitkellem ma' rappreżentanti ta' diversi għaqdiet tal-istudenti fi ħdan l-Università ta' Malta. Joseph Muscat qal li l-Università għandha tkun iċ-ċentru ta' kreattività u l-enerġija ta' pajjiżna bir-rwol aktar integrali fis-soċjetà. Il-Partit Laburista jemmen li l-Università għandha tkun parti mill-mutur ekonomiku u mhux xi ħaġa addizzjonali. Il-mexxej Laburista semma kif fl-aħħar snin minħabba nuqqas ta' pjanar kien hemm diversi diffikultajiet fosthom is-sospensjoni tal-fondi Ewropej, il-kwistjonijiet marbuta mal-aċċess għal kors tal-infermiera u issa anke tal-għalliema. Għalhekk li pjanar f'dan il-qasam huwa essenzjali. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa gburi bl-istudenti kollha u awguralhom suċċess għall-futur. Il-kelliem Laburista Owen Bonnici li akkumpanja lil mexxej Laburista appella biex tinstab soluzzjoni b'mod immedjat għall-istudenti tal-PGCE li għadhom ma jafux se jiġri minnhom. Aħna appellajna wkoll biex l-istudenti tal-PGCE li sal-lum ma jafux jekk se jidħlu l-Università din is-sena li bdiet il-bieraħ appellajna biex tinstab soluzzjoni fuq il-linja li aħna proponejna ftit tal-ġimgħat ilu.